Għal Malta f'kelma waħda fisret it-tama. Jiġifieri l-Maltina l-ewwel darba wara ħafna xhur reġgħet nibtet it-tama li dal-bombardamenti kollha dal-ġuħ kollu kien ser jispiċċa. U l-konvoj dak li fisser għal Maltin it-tama. Il-konvoj ta' Santa Maria, Operation Pedestal f'Awwissu tal-1942. It-tanker ta' żejt Amerikan l-SS Ohio b'ekwipaġġ Ingliż daħal jitkaxkar fil-port il-kbir bħallum 15 ta' Awwissu. Attakkat imma mhux mirbuħ. Il-Maltin raw it-tama tfetx. Kien għad baqalhom sa Mejju tan-1943 ħafna xhur wara biex jaraw verament kif ngħidu bl-Ingliż the lifting of the siege. Daw kienu assedjati, bombardamenti kuljum. Bombardamenti partikolari kienu f'Ottubru 1943. Fl-istorja mniżlin bħala bombardamenti ta' twerwir. Imma grazzi għal proviżjonijiet ta' Operation Pedestal, l-offensiva ta' Malta fuq l-attakk baqet fejn fix-xhur ta' qabel kienet fuq id-difiża. U dan wassal biex il-forzi tal-assi nazisti tilfu l-Afrika ta' fuq. Fisret ukoll li l-Ewropa nazista setet tiġi attakkata minn sqallija u hekk ġara f'Operation Husky fl-Ulju tal-1943 li ġiet koordinata f'Malta fl-Askaris. Kenna l-President Amerikan hawnhekk, kenna l-ikbar commanders tal-gwerra u għamlu il-pjan tal-attakk tal-invażjoni ta' Sqallija li kien jikkumpara mad-daqs ta' D-Day li seħħ sena wara. Aħna nistgħu ngħidu li l-konvoj ta' Santa Maria biex il-gwerra mondjali tnaqset nikkalkulaw b'xi 18-il xahar. Kemm salvaw nies? Kemm miljuni fi 18-il xahar? Dika domanda retorika, però dak kien l-effett tal-konvoj fuq it-tmiem tat-tieni gwerra. Il-Ġermanja nazzista ċediet formalment f'Mejju tal-1945 biex bekk intemmet il-gwerra fl-Ewropa. Il-Ġappun segwiha ftit ta' xhur wara fil-bidu ta' Settembru biex fit-2 ta' Settembru 1945 ġiet ddikjarata mitmuma mad-dinja it-tieni gwerra dinjija. Gwerra li sal-lum tibqa' l-iktar waħda qattila fejn bejn 70 u 85 miljun ruħ huwa mifhum li tilfu ħajjithom.